Ix-xhieda ta' Lorenz Gonzi quddiem il-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi se tissokta nhar il-ġimgħa. Iżda dan f'ċirkostanzi differenti ħafna minn dawk li der fihom nhar l-Erbgħa meta tela jixed għall-ewwel darba. Sa qabel l-aħħar seduta l-impressjoni li kienet tingħata kienet dik fi żmien li Lorenz Gonzi kien Prim Ministru George Farrugia seta' kien qata' kull kuntatt ma' uffiċjali pubbliċi. Fil-fatt esponenti ewlenin tal-Gvern ta' Lorenz Gonzi dejjem ħassewhom komdi jgħidu li fi żmienhom l-affarijiet kienu qegħdin isiru differenti u dawk imresqa l-qorti huma akkużati b'akkużi li jmorru lura bosta żnien. Iżda emails velati fl-aħħar jimjuru li l-kuntatti ta' George Farrugia ma' uffiċjali pubbliċi baqgħu sejrin saħansitra sa wara l-2008. Emails l-uffiċjal tal-Awtorità tar-Riżorsi intbagħtu f'dik is-sena u emails l-uffiċjal qoli tal-Ene Malta baqgħu għaddejjin sal-2009. Sal-aħħar laqgħa tal-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi li fiha Lorenz Gonzi ddefenda l-proklama li ngħata George Farrugia, Gonzi ħassu komdu wkoll jgħid li ma kienx jaf il-Keti Farrugia, Mart George Farrugia. Kienet waħda mill-impjegati tal-grupp ta' Mizzi. Kont nafa bħala impjegata tal-grupp ta' Mizzi. La kont naf ma' minni miż-żewġa, la kont naf il-familji tagħha minn huma. Kienet waħda mill-impjegati bħalma wieħed ikollu il-konoxxenza ta' impjegati f'post tax-xogħol. Iżdissa jirriżulta mod ieħor. 4 ijiem wara x-xhieda ta' Lorenz Gonzi sar magħruf li Farrugia kitbitlu emails titolbu laqgħa għal żewġa u iktar qabel tawguralu għall elezzjoni ġenerali ta' Marzu 2008. U f'dawn iċ-ċirkostanzi ġodda li l-ġimgħa fis-6 ta' filgħaxija, Lorenz Gonzi se jkun qiegħed jidher quddiem il-Kumitat għall Kontijiet Pubbliċi, ċirkostanzi li raw il-mistoqsijiet jiżdiedu iktar milli jonqsu.